Il-provista tal-elettriku marret tal-ħabta tal-25 ta' wara nofsinhar. Il-ħsarat seħħew f'kejbil li miċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-Mosta jagħti għal power station. Partijiet sostanzjali tan-naħa ta' fuq ta' Malta għamlu minn sija jew saħansitra aktar mingħajr il-provista tal-elettriku. Fost il-lokalitajiet affettwati hemm San Ġwan, Ir-Rabat, Iż-Żebbieħ, Imġar, Mosta, Mellieħa, Ħattart, Naxxar, Birkirkara, Taslima, Kappara u partijiet minn Għawdex ukoll. Buħut mir-residenti affettwati jilmentaw li kellhom iħassru xi avveniment li jippreparaw ġewwa darhom għall-okkażjoni tal-festi tal-miliet. Iżda oħrajn ilmentaw li f'dan il-mument kruċjali għan-negozji tagħhom wara li ilhom jesperjenzaw sena diffiċli minħabba s-sitwazzjoni f'pajjiżna, is-sigħat li l-ħanut tagħhom għamel mingħajr dawl kienu daqqa ta' ħart oħra. Din kienet is-sitwazzjoni f'Birkirkara. Kellna nagħlqu ħanut iktar m'hawnx bejgħ, iktar kellna nagħlqu ħabba d-dawl huwa xi samar id-dawl. Laqas tista' tibqa' miftuħa għax bil-biżarjaw li jidħlu jisirquk bħalissa jsibu l-okkażjoni hu. L-istess sitwazzjoni ġrat f'Taslima kif tajt in-negozjant ta' Grace Borch. Ara, id-dawl inqatax il-5. Taslima kollha mingħajr dawl, jiġifieri il-ftit nies li kellhom generator xorta l-erja hija fidlam għax Taslima fidlam. Jwelet magħluqinu. Issa se jikkompensana il-gvern. Boħrajn spiċċaw bla dawl waqt li kienu qed jattendu għal lectures fl-Università ta' Malta. U qed tgħid li l-lesson kellhom jagħmluha fid-dawl tal-whiteboard xi ħaġa imma veru incredible li qed tagħmel il-lesson l-Università bla dawl veru ma nafx f'liema stage nistgħu naslu. One News huwa infurmat ukoll li fl-isptar Mount Carmel għal xi ħin kien hemm il-paniku kif kien hemm dlam ċappa minħabba li m'hemmx generators fl-isptar. U kien hemm min għamel il-punt li din mhix l-ewwel darba li qed jinqata' d-dawl f'dawn iż-żminijiet. Anka l-ġimgħa l-oħra hekk, blam ċappa, imur it-television qatt ma jiġu kompensati aħna. U oħrajn fost lajdut li llum kellha tispiċċa d-dinja, spiċċaw jagħmlu ftit ironija wkoll fuq is-sitwazzjoni. Għaw ħafna dlam u ħaġa tad-daħ tara n-nisa d-dejjin b'xi torġ żgħar jixal issa isu xi planet tal-fatati. Telefonati li saru lil Ena Malta mir-residenti affettwati kienu inutli. Qed nipprova nċempel l-Ena Malta biex nirrapporta l-sarat. Lek, jgħili fuq iktar minn sija u l-ħin kollu l-linja okkupata.